Il-Gvern permezz ta' twettiq tal-Manifest Elettorali Malta flimkien se jkompli jnaqqas it-taxxi għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Dan qalu il-Prim Ministru Robert Abela meta wieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti wara l-indirizza laqgħa tal-MCSD. Dan il-Gvern għandu track record li konsistentement mill-2013 il-qudiem naqqas il-pis tat-taxxi ġewwa pajjiżna. Il-Manifest Malta flimkien jitkellem ċar dwar l-impenn elettorali li assumejna fuqna li nkomplu innaqsu t-taxxi ġewwa pajjiżna. Il-Prim Ministru innota id-differenza bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Fakkar li l-Gvern Nazzjonalista kien jintaxxa il-paga minima nazzjonali u qal il-Partit Nazzjonalista għaddu jemmen dan għax meta il-Gvern ħareġ iċ-ċekkijiet sabiex jinċentiva l-bżulija ftit tal-ġimgħat ilu, Bernard Grech attakka din l-għajnuna. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-importanza li qed jagħti l-Gvern lis-settur tar-riċerka u l-innovazzjoni, settur li dejjem jevolvi minn żmien għal żmien. Sa snin ilu, mhux snin twal ilu, forsi konna nħarsu lejn is-settur tar-riċerka u innovazzjoni b'mod li konna ntuħ importanza sekondarja. Illum il-ġurnata nemmen li mhux biss primarja tkun ma propju rridu niffukaw f'dan is-settur. Għaliex tant joħloq opportunitajiet ġodda dak li sa ftit snin ilu kienet xi ħaġa forsi astratta, llum qegħdin naraw l-importanza ta' dan is-settur qed naraw ukoll kemm pajjiżna għandu ħiliet illi propju meta qed nitkellmu dwar riċerka u innovazzjoni qed juru kemm il-Maltin huma verament nies illi huma kapaċi. Dwar is-sigurtà fit-toroq, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq fuq l-importanza ta' responsabilità mis-sewwieqa. Però nemmen li dwar dan is-suġġett irridu l-ewwel qed nitkellmu b'responsabilità. Il-miżuri biex ikollna dejjem iktar żamma ta' sigurtà fit-toroq tagħna huma holistiċi. Tibda mir-responsabilità ta' kull wieħed u waħda minnha bħala sewwieqa għaliex tagħmel kemm tagħmel miżuri jekk ma jkollokx ir-responsabilità tas-sewwieq fl-aħħar mill-aħħar kull tentattiv ifalli. Mal-ġurnalisti Dr. Abela semma li fl-aħħar snin iddaħħal it-test għal-livell tal-alkoħol, iżda semma wkoll id-diskussjoni li tissir dwar test fuq l-influwenza ta' sustanzi oħra bħad droga.